smajna kemm il-darba li l-ewwel kmandament huwa l-iktar wieħed importanti. U allura trid tispiċċa bih għax inti tispiċċa dak li huma importanti. Qegħdin narawhom kif japplikaw f'ħajjitna aktar milli xi jfissru, x'nistgħu nagħmlu aħna biex ma nġelux il-ħadd ieħor jiksirhom u biex aħna nżommuhom u biex nagħmluhom ħajda bl-Ingliż, biex nagħmluhom a way of life, ġifieri mhux isu kmandament number 2, kmandament number 1 ħanara, imma isiru parti minn ħajjitna u ngħixu li qegħdin inżommu dawn il-kmandamenti mingħajr ma aħna nagħmlu sforz. Kien Ġesu li qal il-kmandamenti tiegħi mhumiex tqal jekk inti ma tridx iżommhom. Insibt il-kmandament li ma ssuqx iktar minn 60 km per eżempju. Il-karozza tgħid li jafas u jiena sajjer ngħidilha le ta' pass. Imma li nobdu lill-Alla għandu tkun xi ħaġa li tiġi minn ġewwa, xi ħaġa li tiġi peress li aħna mimlijin bl-imħabba tiegħu. Imma kultant ninsew x'inhu importanti. Kien hemm din mara li xtrat pakkagal ħaditu d-dar. U data marret għanta l-peċċo, għatlu smax u għal-pakkagal. Ma jgħajċejta. Għalla forsi għandu bżon mera, għalla mbat jarri l-nifsu li għat jitkellmu ta' mera. U datet marret la għaltu xorta ma jgħajċejta. Għalla forsi għandu bżon xirri exercise, għantik sellum, u tirlaw nizek. Ta' sellum, datet marret għatlu xorta ta' mu jgħajċejta. Għalla naħseb bandla għandu bżon. Marret bil-bandla, għatwajt il-dar sabutu mejjet. Marret għaltu l-pakkagal meġli. Għalla, kellu il-Michael, għazwan t-titimaw da. Ovvjament, t-tixtiru l-affarijiet kollha, t-prova t-fuħsibu, imma ħaġa importanti insita. Trid titimaw. Ma nafx jiex tlettim minn għalik il-pakkagal, ma somma, il-moral tal-istorja fil-tuwa. Alla irrid ikun l-ewwel f'ħajjitna. U mandu jkollu kompetizzjoni b'xejn. Naqraw il-Kmandament, Esodu kapitlu 20, vers 2 u 3. Għallhom jiena il-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar ma jkollokx Alla toħra qudiemi. Kedri ċar li Alla jgħid lill-Eġizzjani, lill-Lut, li kienu kemm ħarriġhom minn ġo l-Eġittu li jiena Alla tagħkom tagħmlux allat oħra. Signifikanti dan il-kliem għax waqt li kienet jgħidlek nafu li l-Eġizzjani il-Lut fil-fatt kienu qed jagħmlu statwa. Imma l-istatwa kienu qed jagħmluha għal Alla li ħarġhom mill-Eġittu. Imma wkoll kien ħażin Alla ma jridx kompetizzjoni ħanajtek, ma xejn la ma ħaġa li teżisti, la ma ħaġa li ma teżistix, la ma ħaġa li għandha ħajja u laqqas ma ħaġa li m'għandix ħajja. Irid ikun il-priorità f'ħajjitna, l-ewwel post f'ħajjitna. U ovvjament jekk aħna npoġġu lill-Alla bħalħa l-ewwel post f'ħajjitna, ir-relazzjoni tagħna miegħu ħad tkun differenti. U jekk ir-relazzjoni tagħna ma' Alla tkun differenti, aqtaw xiex. Ir-relazzjoni tagħna mal-familja tagħna ħad tkun differenti, mal-ħbib tagħna ħad tkun differenti, man-nies li naħdmu ħad tkun differenti, man-nies tal-Knisja ħad tkun differenti. Alla kien dak li salvana mill-mewt spiritwali u mill-kundanna tal-infern. Lill-Lut għallhom jiena Alla tagħkom li ħriġtkom mill-Eġittu. L-inna jgħidilna jiena Alla tagħkom li ħristkom min-nar tal-infern, li bat li l-libni mutalikom ħalli intom tgħixu. Dak huwa għalhekk irid ikun l-ewwel f'ħajjitna. Pawl Apostlu f'Efesin kapitlu 5 vers 1 qal ixbħu lill-Alla. U ftit ilu, xhur forsi jew sena jew iktar ilu. Kont semmejta din meta studjajna l-ktieb tal-Efesin. Ixbħu lill-Alla. Kont minna nisimgħu l-kelma ixbħu lill-Alla u ngħidu kif jista' jkun. U naqtaw qalbna. Ngħidilkom mod ieħor. Kieku jkolli ngħidilkom ixbħu lil Ronaldo. Tafu minnu hekk Ronaldo?
Football player. Kelli bżonn konni xforx kieku forsi għandi 6 miljuni tiegħi, wieħed mill-iktar nies imħallsin fid-dinja. Ma ixtħu lil Ronaldo. Uqgħod minnkom. Taqgħu għandkom qabel tibdew. Edu jgħid jista' jkun nixbaħ lil Ronaldo. U kultant hekk inħossuna meta ngħidilkom ixtħu lill-Alla. Id-differenza hija din. Jekk jiena nibda nipprattika il-futbol, bħalissa ma nilabx futbol, ma tantx ma għalis minn nilab futbol, imma meta kont żgħir kont provajt nilab il-futbol u kont allura li kont narahom kont ngħid faċli tidher, fejn il-ballun ta' se mhux veru, tixxut jgħid tisolġu l-lasta. Lasta daqsiex, bridem fin-nofs, faċli. Imma meta taqbad ħinaħu, tajt mhux daqshekk faċli. U perkolus ukoll għax niftakar darba tixxut jew wieħed qudiemu taqalli ġom nieħri, ma naf kemm dom naħseb għalhekk għadu jisub patata mnieħri, jiela darba. Imma indu naġi diffiċli. Darba wkoll f'omri darba li mort nilab il-golf. Ġiet rajtuhom jilagħbu l-golf, waħdek, dak il-bleħħa miljuni da tal-li għamlu u jibgħatu l-ballun in-naħar akma jimmiraw għat-toqba, irreġgħu morru biex jarġgħu oħra biex daħluha, imma meta provajt jiena, kieku tafu kif mu diffiċli, u anke biex twassal il-ballun. Imma niggarantilkom jiena, anke fl-età tiegħi llum, jekk ikolli noħroġ u nagħmel satejn jew siegħa nilgħab il-futbol kuljum, x'taqgħu li sas-sena d-dieħla inkun ħafna aħjar milli jien illum. U jekk imur nilgħab il-golf darba, darbtejn, tlieta, erba', u l-golf huwa aktar forsi għall-età tiegħi u għal dawk li huma irtirati. Il-golf ma nafx nilagħbu imma hekk nagħmel sija wara sija, aqtaw, sa sena oħra, sa sentejn oħra, sa 3 snin oħra, naf inkun u sa nkun Tiger Woods, imma ħankun aħjar milli jiena illum. U għalhekk qed jgħidilna, ħriġtkom, għallajtkom minn fejn kontu, issa poġġu lili qudiemkom, poġġu lili l-ewwel, ixbħu lili, u biex tixbħu lili ħankompli ngħidilkom tagħmlu xbijat, irrispettawhom u l-missierkom, tisirqux, toqtlux, tajtlux kelma boħra, tixtiequx affarijiet ta' ħadd ieħor. Qed tinnutaw il-biċċa xogħol mela għalhom ħriġtkom. Hekk qabel kontu tagħmlu mod, issa ridkom tagħmlu mod ieħor. U l-istess qed jgħidilna Alla, qed jgħidilna isma' jiena salvajtkom, waqt il-libni, mitanikom fuq is-salib, aċċettajtuh il-fatt. Issa ixbħu lili. U biex tixbħuni, ejja ngħidilkom kif jiena il-karattru tiegħi kif illum, jiena x'nixtieq. U hemm bżonn inħallu l-Ispirtu Santu imexxina. Aħna ftit ilu kellna fil-Bajt Istati ta' nhar ta' erba' qed nagħmel hekk għax inkunu bil-qedem wara. Tkellimna fuq l-Ispirtu Santu u l-għajnuna tiegħu. U jiena nemmen li meta aħna tinħobbu lill-Alla u qed inpoġġu lill-Alla fuq quddiem, l-Ispirtu Santu sa jgħinna ngħixu il-ħajja. L-Ispirtu Santu qiegħed fina. Mhux biss qiegħed fina, Ġesu qalilna l-Aposta qallhom qiegħed magħkom. Imma meta nitla' jiena jiġi u jkun fikhom. Jiġifieri aħna privileġġjati iktar mill-Apostli li kienu ma' Ġesu għax mhux biss l-Ispirtu Santu magħhom, jew Ġesu kien magħhom, ejna li Ġesu kien magħhom. Kien magħhom dak il-ħin veru, ma sax ikun magħhom il-ħin kollu. Infatti nafu li Petru kien veru kuraġġuż meta kellu l-Ġesu ħdeh, imma meta arrestaw lil Ġesu x'għamel? Besa, jien ma nafux ta' għalfejn għax Ġesu twarra. Sa Ġesu qal, jiena ħanibgħatilkom il xi ħadd bħali u ħajkun magħkom il-ħin kollu. U meta intom tobdu lili u ħajtikom is-saħħa li intom tgħixu l-ħajja kif irrid jien. Fuq il-Kmandament semmejt l-istampa ta' inti issa qiegħed f'karozza u poġġejt il-Ġesu fuq l-istering u tħallih jieħdok fejn irid u dik hija l-ħajja Kristjana. Irridu
niċċekkjaw kuljum ngħidu Alla huwa l-ewwel ħaġa f'ħajti, huwa in-number one f'ħajti, jew huwa t-tieni jew it-tielet jew ir-raba'. Aħna fil-ħajja għandna ħafna ngħidulhom prioritajiet. Affarijiet li bil-fors irridu nagħmlu. Pereżempju, qatt ma kont hekk imma issa sirt jiena li kif inqum filgħodu irrid niekol. Jiġifieri priorità. Hemm xemm minn hemm juminaw irrid nieħu xi ħaġa. Għax jekk ma nieħux u m'għandix priorità nafsa jiġri ħanoħroġ u ħajibda iħossni ħażin. Mela allura waħda mill-prioritajiet ta' ħajti hi li kif inqum jekk għandna ma nieħu xejn nieħu żewġ bajdiet u daqshekk ma noħroġ il-barra. Imma dawk jżommuni. Priorità, dik li tfisser priorità. Ovvjament dak il-priorità ta' xiex? Tal-ġisem. Imma il-prioritajiet spiritwali wkoll. Ġismi tara ma jgħaddix jekk ma nikolx xi ħaġa kif inqum. Kellu bżonn spiritwalment nidraw ukoll li ma ngħaddux jekk aħna ma nitlux il-ħobs ta' Alla, il-kelma tiegħu. Imma x'inhi l-iktar priorità fil-ħajja? Waħda mill-iktar prioritajiet fil-ħajja huma il-flus, il-finanzi tagħna. Issa għandha l-oħra, meta aħna qed inħarsu lejn ħajjitna, il-priorità fejn tidħol il-flus hija li ma jimpurtax li nwarbu daqsxejn lill-Alla biex nagħmlu l-flus, ma jimpurtax li nwarbu daqsxejn lill-Alla ħalli naqalgħu xi ħaġa iżjed, ma jimpurtax lill-Alla nagħtuhx jew ma nagħtuhx ħalli jiena jibqa' li iktar fil-but. L-aħwa, it-tentazzjonijiet fejn jidħlu l-affarijiet materjali hija kbira. Naqraw Deuteronomju kapitlu 8, vers 11 sa 14, Deuteronomju kapitlu 8, vers 11 sa 14. Għalax qal hawnhekk. Alla tikellem il-Lut. Ħariġhom mill-arti mweda, okej, tgħidilhom jiena Alla tagħkom, poġġihom f'post issa fejn għandhom li għandhom bżonn, u għalax qallhom. Ara li wara li tkun kilt u xbajt u tkun bnejt djar sbieħ u għammart fihom u l-baqar u l-imrieħeb tiegħek ikunu tkattru u l-fidda u d-deb tiegħek ikunu żdiedu u kull ma għandek ikun tkattar li qalbek ma tintrefax u tinsa il-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-ard tal-Eġittu mid-dar tal-Jasar. Naħseb jiena taqblu miegħi li ħafna drabi din tiġri. Bniedem jiġri wara l-materjaliżmu u flok jabda f'Alla, jabda f'dak li għandu. Alla tgħidilhom isma' jiena rrid inberikkom, irrid nagħtikom, imma ma rridx li dak li nagħtikom iġalkom tinsew lili. U ħafna nies iħobbu il-flus u dak li għandhom aktar milli jħobbu lill-Alla. Allura hawnhekk fejn aħna rridu nħarsu u noqogħdu attenti. Proverbi kapitlu 30, vers 9 jgħid hekk talba di. Bot minni, jiġifieri ibgħat il-bot minni, il-frua u l-gideb u la tagħtinix la faqar u lanqas għana, ġifieri ma rridx insir sinjur, għatini niekol u l-ikel li hu semi li ma nixbax u niċdek u ngħid min hu l-mulej, li ma niftaqarx u nisraq u nkaspar isem Alla tiegħi. Jiġifieri it-talba hi speċi żommni fin-nofs mulej. Issa ħażin li wieħed isir sinjur le. U hemm nies li kapaċi jkunu sinjuri u bil-flus tagħhom jibqgħu xorta lejali lejn Alla 100%, hemm nies li mhumiex. U Alla isu irid iżomm dan il-bilanċ. Bħal dan li Salamun li kiteb dan il-proverbju, hekk irridu ngħidu aħna mulej, żommni f'pożizzjoni, jekk niflaħ li jkolli
Tini, imbasta nibqa' viċin tiegħek. Imbasta tibqa' inti l-ewwel f'ħajti. Ovvja, jekk inti il-mulej birkek, waħda mill-modi ta' kif tkun taf u turi li Alla huwa l-ewwel huwa billi tkun bniedem li tagħmel ħniena. Alla milli biħniena, Alla jagħti minn dak li għandu. Inti x'inti tagħmel? Qiegħed tagħti minn dak li għandek. Kien Pawlu l-Apostlu li qal li aħjar tirċievi milli tagħti. Fatti kapitlu 20, vers 35, kienet ikellem il-xjuħ ta' Efesus u qallhom u rejtkom kollox. Atti 20, vers 35. U rejtkom kollox. Kif waqt li titħabtu għandkom tgħinu d-dajfin u tiftakru fi-kliem il-mulej Ġesu kif qal aħjar tagħti milli tieħu. Ok, mela jekk il-prioritajiet tiegħi huma tajbin, jekk Alla hu l-ewwel jiena ħankun milli beħniena u ħankun bniedem li nħobb nagħti. L-interessi tiegħi x'inhuma? Fiex inqatta il-ħin tiegħi. Ovvjament, kulħadd għandu karriera, kulħadd għandu xi hobby, kulħadd għandu hobby x'inhu bil-Malti bas hemm kelma jew delizzju, għandu delizzju, kulħadd iħobb jirrikrea ruħu b'mod jew ieħor, min iħobb jirrikrea ruħu fuq is-sufan. U min iħobb jirrikrea ruħu bħal Charles jgħod imur jagħmel exercise, ok? Ma mhux baħad ċorta fid-dinja. Issa ċertu affarijiet jagħmlulek il-ġid, ċertu affarijiet jagħmlulek id-den. Għaw minn ħobb jirrikrea ruħu billi jieħor, veru, ma kulħadd għandu il-prioritajiet tiegħu. Il-ġimgħa l-oħra waqt il-breakfast għattilkom li jekk inti tmur tarloba futbol u tkanta u tajjed u twersa għat-tim tiegħek jgħidulek fejn. Fejn? X'inhu bil-Malti kultant? Fejn, xejn bil-Malti, supporter, fejn, jgħidulek fejn insomma. U jekk inti imma tkun fil-Knisja u forsi tajjed daqsxejn iżejjed jgħidulek fanatku għal Kristu. Issa, ovvja, jiena rrid li l-Alla nurih li huwa wieħed jew l-interess prinċipali ta' ħajti. L-interess prinċipali ta' ħajti. Ninteressa ruħi biex nitgħallem dwaru, ninteressa ruħi biex inxandru, ninteressa ruħi biex jinfaħru, ninteressa ruħi biex naqsam ħajti miegħu, ninteressa ruħi fih. Importanti. Ma nistgħux aħna inħallu id-delizzji tagħna, l-interessi tagħna impoġġu lill-Alla fil-ġej. U jekk ikolli nsaqsik, fuq ix taħseb l-iktar? X'taqra l-iktar? Fuq ix titkellem l-iktar? Aħsbu għandhom. Araw kull wieħed kull waħda minnkom. U da waħdu għajdu veru. Il-mulej kemm intieħ minn dan il-ħin tiegħek. Fl-ewwel Korintin kapitlu 10, vers 31, Pawlu ma jgħidilniex biex ma nagħmlux affarijiet oħra, u ma jgħidilna hekk. Kemm mela jekk tiklu, jew tixorbu, jew tagħmlu xi ħaġa oħra, għamlu kollox għall-glorja ta' Alla. Jiġri, mela mhux qed jgħidilna tmux tarloba futbol, mhux qed jgħidilna ma jkollokx delizzju, imma inti b'dak li qed tagħmel toqgħod attent li inti qed tagħti glorja lill-Alla. Jekk m'intix tagħtek glorja diretta, m'intix almenu naqqaslu mill-glorja tiegħu, inti ġurrismu, inti qed tpoġġi lilu bħala standard quddiemek. Mela tagħmel x'tagħmel inti se jaffettwa lill-isem tal-mulej. Taħsibx li tagħmel inti ma jaffettwax, u ta' tafuh intom. Uħud minnkom li l-kom kristjani tafu li kif tagħmlu żball x'jgħidulkom li imbosta kollok Bibli, imbosta kollok Kristjanità, imbosta Kristu. Biex hekk jgħidulkom, allura noqgħdu attenti li l-interessi tagħna wkoll impoġġu lill-Alla l-ewwel. Mela, finanzi, interessi. Tielet ħaġa
Ir-relazzjonijiet tagħna. Importanti li anke fir-relazzjonijiet tagħna noqogħdu attenti ma' min qegħdin nagħmluha. Relazzjoni tista' tollik jew baxxik. Jien ma nsejtx kif inqul hawn Malti imma jgħidlek għajt li ma' min tagħmilha għandi kum u ngħidlek x'int. Huwa verità. Ma' min tagħmilha inti ħaddieħor sa qablek miegħu. Jekk inti qed tagħmilha ma' xi ħadd li huwa brigant ħallil, toħodix bi kbira, jekk meta jarrestaw lilek ukoll, jidhirek għax inti kont tkun miegħu. Imma m'għandix naqsam tagħma jagħmlu, imma aħna issa rridu nesaminaw aħna l-pulizija, mara kont tkun miegħu. L-importanti li aħna r-relazzjonijiet tagħna noqogħdu attenti. Ġesu għandu jkun l-ewwel f'ħajjitna u n-number one. F'din id-dinja, ovvjament ħajkonna nies li huma importanti f'ħajjitna, jiena fil-ħajja tiegħi għalkemm għandi 4 tfal. Nibqgħu 6 neputijiet, dak iż-żewġ tfal tiegħi. Kollha nħobbhom, imma n-number one f'ħajti huwa Silvja. U tiġi l-ewwel u qabel kulħadd. Għax hekk għandu jkun. Dik hija s-sistema ta' relazzjonijiet u bħalma jien f'din id-dinja impoġġi Silvja bħala number one. Spiritualment aħna rridu npoġġu lil Alla bħala number one u m'hemmx ieħor bħalu u ħadd ma jista' joħodlu postu. Ħadd ma jista' jieħu post Silvja, ma nistax jgħidli Silvja ngħidilha, Silvja inti number one, it-tnejn tlieta u l-erba'. Le, għala bħal mid-leset nerċa l-erba' wisq qed tinfuq xulxin Silvja. It-tnejn l-erba' u l-ġimgħa, okej? Ħalli nagħmlu break. U mbagħad flok il-ġranet l-oħra nara nsibx number one jew. Titqux veru, għax hija ridikola. Ma tistax tagħmel hekk. Kieku Silvja taf xtajt li hemmhekk hemm il-bib u titfani l-barra fil-laqgħa ta' sejn. Ma xejja. M'hemmx matematika, m'hemmx loġika, ma nistax nagħmel hekk. Issa spiritualment tista' u spiritualment ħafna drabi hekk nagħmlu aħna mulej il-ħadd tal-ib ta' għax il-kmandament jgħid il-kmandament ma jgħidilniex ħares is-sibt biex inti il-ħadd tiddedika lil-mulej u mbagħad matul il-ġimgħa ma tagħtix kasu. Il-mulej biex jgħidilna ħarsu s-sibt biex aħna immorru l-knisja noqogħdu nfaħruh, ħares is-sibt tal-ġid tiegħek biex tistrieħ. Biex ikollok is-saħħa ta' tagħti l-ġimgħa kollha taħseb fih u taħdem. Imma aħna ħafna drabi ħasra neqilbu kollox ta' taħt fuq. U f'relazzjoni ta' din id-dinja nippretendu li jekk jiena l-ewwel fil-ħajja ta' xi ħadd ma jkunx hemm number one ieħor. Jekk jista' mhux naqqas number one, sorry, mhux tifhimna ħażin Silvja għadha wara u toħroġ għalija. Number one u m'hemmx ieħor, m'hemmx number two, jew three, jew four. Issa x'ikun huma għandna l-istess, okej? Mela r-relazzjonijiet tagħna huma importanti. Fil-relazzjonijiet tagħna jekk inpoġġu Alla l-ewwel nafu niksru ma' ħafna nies. L-apostli meta bdew ixandru u l-qassis jippruvaw waqfuhom, x'qalulhom? Għalulhom Atti kapitlu 5 vers 29 għax aħna rridu nobdu l-Alla. Mela inti tittobdi l-Alla ħajkollok xi tajt ma' ċertu nies. Ħajkollok xi tajt ma' ċertu ħbieb. Ma tistax tobdi l-Alla u inti tkun ukoll f'relazzjoni ma' xi ħadd li ma jridx tobdi l-Alla. Xi mument jew ħaġa oħra ħajinqala l-inkwiet. Fl-istorja ta' fl-istejjer li hemm fit-Testament l-Antik, hemm ħafna stejjer, u qegħdin hemmhekk barra li huma affarijiet li ġraw biex jagħmuna x'irid Alla minna. Waħda mill-istejjer li sbieħ li juri li għandna npoġġu Alla l-ewwel huma fil-ktieb ta' Daniel. U jekk immorru f'Daniel kapitlu 3 u naqraw l-istorja ta' 3 ħbieb ta' Daniel, mela Daniel kapitlu 3 u vers 13 jgħid hekk. Imbagħad Nebukadneser fis-saltna u l-qilla tiegħu ordna li jġibu lil Sidrak, il-Misak u lil Abednego. Nalla ma semmewx tal-isem,
Elijah semmew, la xejf, biex minna. Bden dago, jalaw, immaġinako. Mela, dawk l-irġiel kienu miġjubin quddiem is-sultan. Għalfejn. Nebukadnezzar għalilhom tassew Sidra, Misak u Abdenago li ma taqtux lil Alla tiegħi u lanqas tqimu l-istatwa tad-deb li waqqaft. Issa jekk intom imħejjin li malli tisimgħu id-daqq tal-qarn, tal-flaw, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-santir, taż-żaq u ta' kull xorta ta' strument tad-daqq li tinxteħtu tqimu l-istatwa li nagħmelt. Tajjeb. Iżda jekk ma tqux, dik is-sija tkunu mitfuqin ġol form tan-nar iħeġġeġ u li ma Alla jista' jaħliskom minn idejja. Kemm hawnhekk għandna test. Jalla qatt ma niġu f'dan it-test fiżikali. Forsi b'mod spiritwali niġu f'test bħal dan, dawn test fiżikali. Dawn it-tliet żgħażagħ wieġbu qalu lis-Sultan u Nebukadnezzar. M'hemmx għalfejn iwieġbu għal dan. Jekk ikun hekk, Alla tagħna li aħna naqdu jista' jaħlisna mill-forn tan-nar iħeġġeġ u jaħlisna minn idejk o Sultan. Iżda jekk lek u nafu Sultan li aħna lill-Allatek ma naqduhomx u lanqas il-qimu l-istatwa tad-deb illi int waqqaft. Ovvjament taħsbu l-rabja Nebukadnezzar? Taħsbu li l-burla u dak il-ħin rid jifgħom lil dawn it-tlieta imma x'għamel anke ovvjament biex il-kelma tiegħu tkun onorata qabadhom u tefaħħom ġonnar. Ovvjament nafu l-istorja il-mulej ħelishom. Imma it-testimonjanza tagħhom li żammew li ħaduha kontra s-Sultan f'kollox kienu jobduh. Kollox kien jobduh, ma meta ġie biex qallhom issa tridu tqimu lill-istatwa. Qalulu le. Jalla aħna fir-relazzjonijiet tagħna nagħmlu l-istess. Ngħidu le. Dik ma nagħmilix. Ir-relazzjoni tagħna importanti imma li nagħmlu lil Alla iktar. X'kien ir-riżultat? Mkien komplu naqraw l-istorja Daniel kapitlu 4 vers 34. Naraw. Nebukadnezzar x'qal. Issa fit-tmiem dawk il-jiem, jien, Nebukadnezzar, erfajt għajnejja lejn is-sema u raġa' ġie fija deni, berikt il-għoli u faħħart u glorifikajt lil dak li jgħix għal dejjem, li s-seta tiegħu hi s-seta għal dejjem u s-saltna tiegħu minn nisel għal nisel. Ġifieri Nebukadnezzar mhux baxxa lil-żgħażagħ qudiemu imma Nebukadnezzar tbaxxa hu quddiem Alla tagħhom. U hekk għandu jkun. Aħna fir-relazzjonijiet tagħna għandna npoġġu lil Alla l-ewwel u mbagħad ir-relazzjoni. Mela, finanzi, interessi, relazzjoni. Il-ħin tagħna hawn minnu busy hawnhekk kulħadd imħabbat, naħseb hekk ngħidilkom għollu jdejkom, kulħadd jolli jdejk. Illum il-ħajja donna ma baqax ħin biżejjed, fimtek hekk ikollok tajt imma x'ġara il-ġurnata qsaret, le mhux il-ġurnata qsaret, qed nindaħlu iktar fil-ġurnata, qed niffintaw iktar u għandna iktar x'nagħmlu. U allura il-ġurnata tidher qasira. Meta ma jkollokx tagħmel, x'tajt inti? Il-labaġġ li għad il-ħin. Meta jkollok ħafna x'tagħmel, x'tajt illa kif tar il-ħin. Dik hija d-dinja, moħħok magħmul li jekk inti biżi il-ħin jgħaddi malaj. Jew jidher jgħadda malaj. Imma jekk inti m'għandekx tagħmel, il-ħin ma jgħaddi għad. Meta ġieli nara nies jiena li jkunu għassa x'imkien, li rajtuhom għassa pereżempju dak li jkun mal-bib tal-bank, nirrispettom għax l-ħarġ ma jkunx hemm nies bħalhom. Kieku jiena jumejn għadni, jumejn forsi tlieta u mmut. Għax dik li noqgħod mal-bib nistenna n-nies deħlin u ħirġin, mut, garantilkom jiena. Imma kulħadd għandu il-sistema tiegħu. Ma tajdu li ma mhux tajdu li, kultant ngħid ma kif jgħaddu. Is-sigħat li jagħmel mal-bibda ma jagħmel xejn. Issa, naf nies qalu li tismagħhom jitkellmu għandu ġok jien ma nagħmel xejn.
U jieħdu pjaċir. Għalhekk il-baqra tilbeħ kollha jgħidu. Imma il-ħin huwa relatat ma' dak li inti qiegħed tagħmel. U llum donna sirna nies imħabbtin enormi u m'għandna ħin għal xejn. Issa, meta inti m'għandekx ħin biex tagħmel ċertu affarijiet, x'tagħmel? Mhux ikollok tnaqqas xi ħaġa. Mhux hekk jiena m'għandix ħin nagħmel kollox, ngħid mela għandi erba' affarijiet. Għandi siegħa, jieħdu nofsija kull wieħed ma nista' nagħmel tnejn. U x'nagħmel? Nagħżel l-aħjar tnejn. Issa meta nagħmel hekk fil-ħajja, qiegħed nagħżel lil Alla jew ngħid wija mgħallem hekk ħajibqa' dak etern, ħa nagħmel affarijiet oħra. U ninsih lil Alla hi tfisser li tpoġġi lil Alla l-ewwel li anke fil-ħin tiegħek inti bil-ħin kollu l-għandek, bil-ġen l-għandek li tagħti il-ħin tiegħek lil Alla. Kien Martin Luther, jekk ma nistgħu żball, insomma tkun Martin Luther li kien jgħid illum għandha ħafna x'nagħmel ta' flok sija satejn nagħmel nitlob. U l-realtà hi, isma' aħna kultant ingorru li Alla ma jgħinix. Imma qed intuh dak li tiegħu lil Alla qegħdin nurruh ir-rispett li għandna nurruh biex hu ikun jista' jurina u jgħinna u jagħtina. Forsi wasalna fl-estremità li rridu nagħmlu appuntament ma' Alla, ġieli ġratek fiż-żwieġ tajt kultant tagħmel appuntament biex narak u biex inkellmek. U forsi ma' Alla rridu nagħmlu appuntament ukoll ngħid isma' wara jien nara dan il-ħin u dan il-ħin u dan il-ħin huwa tiegħek. U kull jkollok appuntament ma' xi ħadd inti. Taqbadu tħassru? Jew tomoraħ l-appuntament. U hekk aħna rridu nagħmlu ma' Alla. Salm 55 vers 17. Is-Sultan David issa bir-rispett kollu lejn kulħadd il-kol għandna x'nagħmlu, imma naħseb li tkun sultan u tmexxi pajjiż ikollok ħafna x'tagħmel. Jiena ħares lejn kultant lejn il-politiċi tagħna. Anke tibda tisma' fuq affarijiet il-President, il-Prim Ministru. Immaġina daw xi pressure u ara kemm għandhom x'jagħmlu biex iżommu anke sempliċement toqgħod iżomm il-minu taħtek biex iżommu in kontroll. Il-President tal-Amerika tgħid mela is-Sultan David li l-istess kellu pajjiż taħt idejk. Taf x'qal nitlolbu filgħodu, fl-offsinar u fil-għaxija. U jismani u jwieġibni. Jiġifieri dak l-appuntament filgħodu, fl-offsinar u fil-għaxija. Marmu lejn, aħna li maħniex slaten ta' din id-dinja għandna npoġġu lil Alla fil-kalendarju tagħna, fl-appuntamenti tagħna biex niltaqgħu miegħu kuljum u mhux il-ħadd biss ħajkolli naġġel imma finanzi, interessi, relazzjoni, il-ħin tagħna, l-inkwiet tagħna. Hawnhekk kultant m'għandix ħafna xi ngħid, ma tantx għandi problemi hawnhekk. Għax kull meta bniedem ikollu l-inkwiet x'jagħmel huwa ħarfalla. Ġieli korrajt hawnhekk. L-inkwiet korrajt. M'għandniex problema li ngħidu stott Alla. Affarijiet oħra warbut lil Alla, ma kont tiġi l-inkwiet aħna lesti biex immorru magħna. U isma' l-inkwiet ma jonqos. Min hemm jominaw sa jiġi xi ħaġa diffiċli f'ħajtek sa ssir. Xi żball ħadd tkun għamilt. Għalhekk importanti li inti tibqa' viċin Alla. Biex meta jiġu dawn il-momenti tħossok tistħi. Jekk jiena viċin Mark, meta għandi bżonnu lil Mark ngħidu Mark, u Mark jgħidli mela le, dak qatt ma nkellmu lil Mark. U mbagħad fit-telli f'daqqa ngħidu Mark għandi bżonn jgħidlek jgħid, għax għandu bżonn biex jkellimni, mhux hekk tajt kif inti bħala bniedem għax jien hekk ngħid. Hekk qatt ma jkellimni. U f'daqqa waħda ċempilli għandu bżonn xi ħaġa. Isma' ngħidlek veni. Ġieli għadni ġieli ċempel xi ħadd u ngħid minn qed iċempel u suġġi tajt li għandu bżonn xi ħaġa naħseb. Tifhem, issa trid tkun hekk Alla inti li Alla kif titolbu tħossu qed jgħid
Nara, imqal Edwin illum, x'ġralu? Jew irid ikun viċin biżżejjed ta' Alla meta jinqala dan l-inkwiet Alla diġà jaf. Mela semmejna l-finanzi, l-interessi, relazzjoni, il-ħin tagħna u l-inkwiet tagħna. Importanti li meta aħna nimpoġġu lil Alla l-ewwel Ġesu ikun ħajjitna u Ġesu ikun magħna. Mattew 22, vers 37 u 38, Ġesu qed jitkellem ma' wieħed li kien avukat. Qallu Ġesu wara li l-avukat qallu x'inhu l-ikbar kmandament? Ġesu qallu ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha u bruħek kollha b'denek kollu. Dan hu l-ewwel u l-akbar kmandament. Ħobb il-Alla tiegħek. Qalbek kollha, ġifieri dak kollu li tħoss għax fi żmien l-inkitbet il-qalb kienu jaħsbu li hija l-ħaġa li tħoss, illum forsi ngħidlek moħħok kollu, ħobbu b'ruħek kollha, ġifieri spiritwalment ħobbu b'denek kollu, ġifieri dak kollu li tagħmel, dak kollu li tagħmel. Dan huwa l-ewwel u l-akbar mandament. Poġġih l-ewwel. Ħanaqralkom dik. Poġġih l-ewwel fil-ħsieb, fil-kelma u fl-għenij, fil-xogħol u fil-pjaċir, fil-ħbiberija u fil-karriera, fl-użu ta' flusek, ta' ħinek u ta' talenti tiegħek, id-dar u fuq ix-xogħol. Dan huwa l-ewwel mandament. Għandu jurina x'ifisser Alla għalina. Imma ovvja, jekk inti m'għandekx il-Kristu f'ħajtek, dan se jkun diffiċli. Sant Augustine kien għalhekk. Ħanaqra bl-Ingliż l-ewwel għax ma nitrid fil-Malti. Christ is not valued at all unless he be valued above all. Christ is not Lord at all unless he is Lord of all. L-Ingliż tagħmel iktar sens, imma bil-Malti qed jgħid Kristu m'intix ittieħ valur jekk m'intix ittieħ valur fuq kull ħaġa oħra. Kristu mhuwiex il-mulej jekk mhuwiex il-mulej ta' kollox. U dak huwa importanti. U aħna ma nistgħux naħarbu minn dan.